Jiena Paolo Abela, President tal-Kamra tal-Negozji Żgħar u Medji, u jiena qed nindirizza lilek ħaddiema. Bil-miżuri li għamel il-Gvern il-bieraħ ma jiswew xejn. U inti l-impjeg tiegħek sa xarejn oħra jispiċċa. U allura rridu nappellaw il-Gvern biex jibda jagħmel miżuri. Miżura oħra li l-Gvern ħa kienet li mingħajr konsultazzjoni tagħna ħareġ press release fit-3 ta' filgħodu fejn jgħid li l-quarantine leave ħajħarsuh l-employers jew is-self-employed dawk li għandhom 2 min nies jew 3 min nies. U aħna dan qed nappellaw lill-Gvern biex da jitħallas min-naħa tal-Gvern. Issa irid nappella l-Gvern biex jibda bil-miżuri serji u mhux dawk il-miżuri li jagħmel. Waħda minnhom għandha tkun li 3/4 tal-paga għandha titħallas mill-Gvern. Il-Gvern għandu mezzi biex da jiffinanzjah. Għadna kemm nkunu formati li fil-passaporti għandu 600 miljun. U da 600 miljun għandhom iservu biex ma jintilef l-ebda impjieg. U nappella lill-Gvern li jekk il-miżuri ma jittieħdux mill-aktar fis, l-ekonomija tal-pajjiż sa tikkollassa. U dan ikun kollu responsabilità tiegħek Prim-Ministru u tal-Gabinett tiegħek u l-Gvern tiegħek. Nappellalek biex tieħu il-miżuri serji. Dawk minn dak il-parir ta' dawk l-inċentivi li għamilt il-bieraħ mhumiex ħajwaslu imkien. Kull ma għamilt ipposponejt xarejn ma jħallsux il-fett u ma jħallsux il-bolla. Int bħala Gvern ma ħriġtx 1 cent. Kull ma għamilt iddifferejt il-pagament li ħallsuh iktar tard. Iktar tard 99% laqas inkunu għadnaw għax kull negozju Malta jekk sandumu għaddejjem dis-sitwazzjoni ħadd ma jibqa' fin-negozju u l-ekonomija tal-pajjiż mhux se terġa' tieħu r-ruħ. Issa tittieħu l-azzjonijiet Prim-Ministru nappellalek mingħajr dawn l-affarijiet ħammorru ħażin ħafna u nerġa' nappella lilek ħaddiem li jekk dal-miżuri il-Gvern ma joħodhomx l-impjieg tiegħek se jiġi ipperikolat. Grazzi.